immedjatament anke wara li saret id-domanda min-naħa tagħkom u wara li ħareġ ir-rapport tal-awditur jien tajt direzzjoni ċara li dak id-dokument irid jinstab. But it must be somewhere more. The Enterprise Economy Ministry should both have copies. Jiena għamilt pożizzjoni ċara dak id-dokument irid jinstab u tajt deadline sal-lum biex jinstab. Jiena nissorprendi ruħi meta nara dak li inti sejjaħtlu stess attakk fuq il-President. Il-President bil-Kostituzzjoni huwa ċar ħafna skont l-artikolu 9 illi għandu jitħalla jeżerċita il-ġudizzju tiegħu. Minnaħa għandek oppożizzjoni li f'daw l-aħħar xhur, f'daw l-aħħar snin dejjem tkellmet fuq il-governanza tajba u fuq is-saltna ta' dritt. Fil-mument illi s-saltna ta' dritt u l-governanza tajba jitrasformaw ruħhom fil-prattika, suppost jitrasformaw ruħhom fil-prattika, qed naraw oppożizzjoni jew sezzjoni mill-oppożizzjoni li qed tagħmel pressjoni indebita qed tipprova timmanipula il-ġudizzju tal-President li tieħdu bil-fors fid-direzzjoni illi triti din hija xi ħaġa li fej topera s-saltna ta' dritt u f'demokrazija m'għandix tiġi permessa, m'għandix tiġi tollerata ngħid jiena. Jiġi mill-oppożizzjoni jew mill-fazzjoni tal-oppożizzjoni nifisha illi ma tagħmilx dan għax fl-aħħar mill-aħħar imbagħad ħatmu wasit ta' dik il-fazzjoni tal-oppożizzjoni illi tibqa' teżerċita l-pressjoni li qiegħda, jiena nappella għal ġudizzju aħjar minn naħa ta' dawk il-membri li qegħdin jagħmlu l-pressjoni fuq il-President u jħallu il-President jagħti id-deċiżjoni tiegħu naturalment wieħed imbagħad tkun xi tkun dik id-deċiżjoni kulħadd irid ibaxxi rasu għaliha. Punta tluq huwa li Malta qiegħda din id-darba f'pożizzjoni ferm aktar żvantaġġata milli kienet fl-aħħar MFF. Għal raġuni illi s-suċċess tagħna f'dawn l-aħħar 7 snin, is-suċċess ekonomiku, s-suċċess fil-kontroll tal-qatt, huwa tista' sejjaħlu hekk l-akbar għadu biex ningħataw baġit ikbar għaliex il-raġuni prinċipali wara il-fondi Ewropej hija biex jagħtu soljef biex jagħtu sosten lil dawk il-pajjiżi li huma inqas il-qudiem fl-avvanz fl-iżvilupp ekonomiku tagħhom. Però mhux se nuża din bħala skuża, mhux se nħalli din biex din l-iskuża jew din ir-raġuni illi ma tħallinix biex naħdmu għal baġit ikbar jiena konvint illi se nġibu l-akbar budget illi qatt kellu pajjiżna u ta' bilħaq dawn huma fondi li huma importanti biex inkomplu mmexxu l qudiem l-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. L-ewwel priorità hija li l-pis tal-immigrazzjoni fuq pajjiżna huwa wieħed li huwa sproporzjonalment eċċessiv, sfortunatament mill-ħbieb tagħna fl-Ewropa ma sibniex biżejjed għajnuna, illum ma ngħidx li xejn għaliex ħdimna wkoll biex ġibna numru ta' rilokazzjonijiet, imma mhux biżejjed. Mill-ħbieb Libiċi tagħna sibna ħafna u ħafna għajnuna u għaldaqstant jiena l-ewwel wieħed inkun fuq quddiem net biex immexxi l qudiem il-messaġġ ta' aktar ħidma favur id-drittijiet tal-bniedem fl-istess waqt però priorità tibqa' illi nħarsu lil pajjiżna minn influss ta' migrazzjoni. Ħarsu x'qed jiġri f'Lampedusa. Hija sitwazzjoni ta' ftit il-bot minna, pajjiż ftit il-bot minna, gżira ftit il-bot minna, aħna kieku mhux għax qegħdin naħdmu bil-mod kif qegħdin naħdmu, samx qed ngħid qed naħdmu b'mod perfett, imma qed nagħmlu dak kollu li nistgħu. Dik is-sitwazzjoni li qegħdin naraw fuq it-television Lampedusa qed tiġri f'pajjiżna.